Nilqakom għal vlog ieħor illum qegħdin hawnhekk miegħi għandi lil Vince, lil Pier u jien Angelo Caruana mill-limiti ta' Ħaddingli fejn ħankunu wkoll qed inżuru din lajn tal-ħasselin li fl-antik kienet isservi bħala sors ta' ilma biex jiġu speċjalment jaħslu il-ħwejjeġ tagħhom. Hawn magħna ħanitlu bil-mod u naraw ftit ukoll x'joffrijaw ġew. Mela, hawnhekk ħankunu qed nidħlu issa ġodin il-lajn tal-ħasselin. Daw għandna diversi madwar Malta minnhom. Bħalmet taraw din biċċa hawnhekk hija ftit għoli. Għax ovvjament kienet il-post fejn jinżel l-ilma u mbagħad jiġu jaħslu l-ħwejjeġ hawnhekk. Hawnhekk araw ukoll nixxieru naqra daw għandna wkoll xi iskrizzjonijiet mal-ħajt OPASTI u pasti u għawżetta hawnhekk. Min jaf, forsi naraw ukoll issa xi tfisser din l-iskrizzjoni u kemm jista' jkun itmur lura. Mela, għaddejjem fuq dan il-passaġġ hawnhekk bil-mod għadu attenti li ma naqgħux. Hemm ukoll xi toqob fil-ħajt ara. Pjerijiet qudiemi. Daw it-toqob fil-ħajt. U hawnhekk araw dan is-salib ta' Malta minqux ma nafx hekk hux riċenti. U Vince dieħel warajna wkoll. Ibqgħu magħna ħalli naraw ftit ukoll u nagħmlu din l-avventura flimkien. Mela hawnhekk ħankunu qed ngħaddu bil-mod għal dan il-passaġġ araw ftit ukoll dan il-maġieri, dan ikun qed jiskul anke mill-blat araw kemm hawn ilma hawnhekk. U araw ukoll daw il-passaġġi ġo dan it-tunnel. Mela hawnhekk badna dieħlin ġo din it-tunnel. Bħalmet taraw għaw ħafna l-maġieri hawnhekk. Dejjem ovvjament meta tidħlu postijiet bħal daw u għadu naqra attenti anke mas-saqaf ara hawnhekk hawn ishom dal-boċċija jew interessanti jara minn mas-saqaf jew imdita. Hawn ukoll xi daħliet. Tajjeb li din ngħidu li din kienet ħafret raw sors ta' ilma bdew ħafru ftit sakemm waslu dejjem jillidjaw mas-sors minn fejn ġej. Bħalmet taraw dejjem ilbsu wkoll nara protective equipment, il-helmet importanti għax il-saqaf huwa baxx. Ħadtu ħidkom importantissima dik. U għadu naqra attenti wkoll fejn tilbsu kif qedtilkom ħalli ma tagħmlux ħsara l-ambjent li tkunu qed tgawdu biex ovvjament min jiġi warajkom igawdih bħalna u xekk. Mela nibqgħu dieħlin bil-mod il-ġewwa ħalli naraw ukoll sa fejn tillidjana din lajn ta' ilma ġieri. Wasalna f'dil parti interessanti hawnhekk ara fejn għal xi raġuni hawnhekk tinqasam fit-tnejn. Għandna l-tunnel jibqa' sejjerlaw u bokk oħra tieqaf hawnhekk. Ir-raġuni kienet li meta kienu qed iħaffer induna li s-sors tal-ilma mhuwiex minn din l-akwata. Hawnhekk araw ftit ukoll dan-nemus li għandna kull waħda daqsiex. Ħankunu qed induru lura issa ħalli nkomplu nimxu wkoll ma' dan it-tunnel li għandna hawnhekk. Ħanaraw ukoll sa fejn naslu. Mela, jekk nagħtu titwila hawnhekk ara kollu eruq li tiel ovvjament nieżel minn is-saqaf. Nidħlu naqra iktar il-ġewwa noqogħdu naqra attenti għax vera jiżloq hawnhekk. Araw x'hawn iktar hawn iktar eruq. Issa tgħidilna kważi nofsa miksija bl-eruq. U iktar ma nidħlu l-ġewwa is-saqaf dejjem qed jitbaxxa bil-mod. Ġifieri nidħlu naqra bil-mod biex anke ma nagħmlux ħsara
l-ambjent ta' madwarna. Għaraw ukoll dawn ixquq fil-blat. U tkun kara. Mek għandna l-bjar qudiemna. Għaw il-namus kbira għanġa. Interessanti Pier, imma? Ħafna. Namusa. ċaħġa partikolari. Fimni fej għandek ilma dal-kondizjonijiet il-namus. Naħseb huwa l-aħjar kondizjoni li jista' jgħix. Mhuwiex tantat bħal speċi hawnhekk minn ħadd ġifieri mhux xi post li jidħlu ħafna nies il-ħin kollu ġifieri. Mela hawnhekk bħal taraw wara għandna ħafna żrinġijiet u wieħed hawnhekk ara. Ovvjament inħalluhom dejjem importanti li fejn tidħlu ħallu dak li ssibu fl-ambjent naturali tiegħu. U jħaraw hawnhekk ara. Ovvjament hemm barra kien hemm xi tadpoles li dawn ma' żmien wieħed qed jiġri beża minni naħseb. U iktar ma nidħlu l-ġewwa iktar qed jitbaxxa. Ġifieri hawnhekk ukoll ara. Għal xi raġuni ħafna mill-ilma qed jgħaddi mhux minn fejn suppost tagħmluh minn dal-kanali, imma qed jgħaddi wkoll mill-xaqliba tal-ġemb. Mela nkomplu deħlin dil-biċċa. Noqogħdu naqra attenti minn rasna, importanti dejjem il-helmet u li ma tiżolqux. Għax hawnhekk ovvjament peress li jgħaddi l-ilma jġor miegħu ħafna tajn. Naraw l-ilmaġiri hawnhekk nieżel ukoll u jekk qed tinnotaw ukoll tajjeb il-dak huwa maqlub biex ovvjament l-ilma dejjem isib in-niżla u ma jeħilx f'post wieħed. X'taħseb Pier? Jidher li d-dor biċċa hawnhekk hemm. Wasib il-main source. Sebda s-source. Għanda għek għara. Għamar u għal ifittex l-għamara biex jara accomplishments. Jek accomplish minn hemm, Pero jena sejkin il-source ġej minn għawsa. Mimlin Mżrinċ għemmek għara. Nemu sejja mżrinċ. Għaw fan għal-kwit. Għamek ħat ma jtelfu żgura. Eżat. Naraw l-ammont jek forsi jattarawhom ukoll kan hemm sidur magħna. Alla ħares kollha jgħidmuna gidma daw kierax. U enormi, Naħseb qas noħorġu minnhom. Eżat. U waraw ukoll kemm huwa mqattaw polita hawnhekk, għalkemm mqattaw bl-idej mhux ġast kemm qattaw biex jgħidu qattaw Pier, ġifieri mqattaw ukoll polit. Eżat. Biex ovvjament. Mela. U jidher li hawnhekk ukoll ara kienet isegwi minn fejn kif qed inti wkoll qabel minn fejn ġej l-ilma. Mela hawnhekk kif qedtilkom sebna s-sors minn fejn ġej tal-ilma, araw ftit ukoll is-sors ġej hawnhekk kemm hu ċar tal-ilma. Araw. Jiġi minn hemm. Jidher li hemm żrinġ ukoll. U hawnhekk il-biċċa raw ukoll ir-reflections tal-ilma mas-saqaf. U ħankom l-għastedin noħorġu l-ura. ħan nisu bej wieħed u ieħor dawk il-jennaf daqqa ta' 100 metru hekk il-ġewwa kif qed taraw it-tunnel mhuwiex il-mina mhijiex drittax daw baqgħu iduru biex isibu s-sors. Però hija interessanti immens anke l-isbuħija kif inhom qatta l-blat mhix ċajta biex tqatta' dal-ammont ta' blat trid ammont ta' ħin. Għana s-sumi anka enerġija ta' nies, ma naħsibx għattaw persuna waħda jiena. Ħankun qed noħorġu wkoll il-barra issa biex noħorġu lura ovvjament minn fejn dħalna. Mela hawnhekk niġi lura minn fejn dħalna ovvjament. Dil-biċċi jena iktar diċenti bħala għoli għax hemmhekk irkub tgħinha tista' tgħid ġew naqra bil-kemm sajt nidritta. U hawnhekk ara għandi l-pjar qudiemi
fejn qegħdin ukoll ħirġin bil-mod dejjem noqogħdu attenti li ma naqgħux u fejn nitfgħu saqajna biex ma weġġawx. Mela bħal medin taraw hawnhekk erġajna sibna ruħna sew kollet naraw ftit mid-dawl naturali. Noħorġu lura bil-mod. Kienet interessanti immens din naqra mina kemm mhix twila fiha storja warajha wkoll, ġifieri. Pier nieżel bil-mod ukoll hawnhekk waraw ukoll minn fejn jispiċċa l-ilma biex imbagħad jaqa' hemmhekk biex ikunu jistgħu jaħslu anke l-ħwejjeġ jew ma nafx kienu xi jieħdu xi ilma. Mela nkun qed noħorġu bil-mod minn hawn. Illum permettilkom huwa riħ qawwi ħafna ħafna, ġifieri kien qed xi forza 7 jew 8 u għalhekk għażilna din location. Dik kienet avventura oħra llum hawnhekk minn ġewwa lajn tal-ħasselin ta' Ħaddingli, tajjeb ngħidu wkoll li din ġiet restawrata fl-2011 mill-Kunsill Lokali ta' hawnhekk ta' Ħaddingli, miegħi kelli lil Vince u lil Pier, nispera li jogħġbitkom għalli jmiss. Bye bye.